Inti nisrari? Kulħadd nisra naħseb li jgħixaw, ma mhux hemm. Aħna kollha kulturalment ninsara biex bla dubju l-etika tagħna nissilni ħafna minn hemm. Imma għadek prattikanti? Prattikanti kull part-time. f'mod kulturali. Ġifieri ma kien konniex il-Ġappun ħankun xinto, per eżempju. Il-reliġjon ta' dik il-kultura, anke tfal naħseb li trabbihom fil-miliet. Ma temmen fil-parti metafizika wkoll tal-reliġjon tagħna. L-affarijiet li huma stejjer infintati minn nies, insomma, nemmen li l-reġjoni għandha importanza kbira, kull kultura għandha speċi ta' reliġjon u kif semmejna qabel John li għandek dik l-etika ta' bnedmin, ħafna nies għandu bżonn storja li ma nistax nisraq, ma nistax noqtol għax ħammur l-infern. Għax jekk jemnu għax tannejk bħal speċi, min jagħmilha xorta. Ir-reliġjoni hija importanti, u r-reliġjoni hija għal-social order. Nifhem li hemm dik l-importanza. Ma unikament dik taħseb li social order hija hemm aktar fejn. Ma anke spirituality, anke bħalissa ma nafux x'jiġi meta tmut. Naħseb qatt ma nkunu nafu x'ħajjiġi meta tmut. Reliġjon twieġeb dawk id-domandi qabel kien twieġeb domandi banali, sajjetti x'inhuma. Sowa, kien jgħidlek sajjett għandek raġel ġie bid-daqna meta jirrabja ħajkara l sajjetta, għandek il-ġganti jġieltu sowa. Ma xorta jkoll, sakemm hemm domandi li m'għandhomx tweġiba, ir-reliġjon ħajkollu u r-reliġjon dejjem jinbidel skont qed ngħidu aħna fl-istorja tal-bnedmin. In-nies dejjem jemnu fl-aktar ħaġa li hija importanti għalihom. So ġiva qabel l-reliġjon kienu jadoraw ix-xemx u l-qamar. Mbagħad kellek il-fertilità, għandek l-annimali, għandek ċertu pereżempju Genghis Khan meta ħala Asja u l-Ewropa, dak kienu jemnu reliġjon kienet siġra fuq olja partikolari minn fejn trabbax, kienet importanti għalihom. Ma huma ma ġielx il kulħadd jemmen dik l-istess ħaġa sewwa. Issa fejn ngħixu aħna il-maġġor parti ta' reliġjoni jemnu f'raġel abjad. So what's a white, it's a man, bnidem. Għax aħna l-bnedmin għala kontroll ta' dinja. So issa xaktarx fej sejra forsi ftit ta' mijiet ta' sena oħra l-reliġjon tmur lejn l-informazzjoni. Forsi inqas minn hekk, diġà bdiet ixxaqleb lem fejn nies x'jivvaluraw nies. Dik importanti. Imma pereżempju ma' tfal l-aħħar darba xi ftit xhur ilu konna l-belt jingħu l-kbir. U kien hemm fi South Street hemm knisja sabiħa, paċċa tal-pizza ħadd hemm knisja sabiħa. Anglikana. Anglikana li dixxini, qatt patajt kasa f'Kantuniera, da faċċa tal-General Workers Union. U kena knisja Anglikana Skoċċiża. U kella kull nar ta' fil-nar ta' ħadd fl-10 nofs ikollhom servizz. Għalli niġu għetlu, mela morru. U l-ħatta wara morna jiena l-mara u tfal morna di servizz Anglikan hemmhekk. Ġifieri tħallna hemmhekk u kien il-mara ġbita ħafna għax kienet il-servizz żewġ nies għamluh. Ġifieri ma neħħi dik il-patriarkija ta' raġel bid-daqna jgħidlek x'tagħmel u x'għandek tagħmel, x'għandek tiekol, x'għandek tagħmel bil-parti tiegħek. Ġifieri żewġ nisa u kienet jitkellmu fuq affarijiet kien għadha kemm bdiet il-gwerra kien għadha kemm il-diskwit tal-Gaza. U tkellmu fuq hekk affarijiet rilevanti. Meta kantaw him jgħidulek l-istorja tagħha minn kitibha li ma' kliem bidlu kien hemm song minnhom il-kelma Power bidlu of Love. Għalux, għaffariet, kienet vera esperienza ħelwa, pal speċi. Dik ma nizajx it-tfal nesponjom għal daw il-kulturi differenti. Kulturi differenti, jes. Imma li jemlu f'xi ħaġa dik naħseb importanti għax l-aktar jina ra l-ħares għatina u għanġen niġu neqsin. Naħseb hija wisq xtab bit-tfal li spiċċaw. Li għal naqas dak il-reġjon dik wens. U għalek xaħat minn jemmen naħseb krudili tneħħilu dak it-twemmi, għax vera. Dik vera nsibha diffiċli. U vera kont insibu antipatika, kien hemm żmien fej bdew jippopolarizzaw ruhom nies bħal Dawkins u Hitchens u Sam Harris daw il-famużi Four Horsemen. U isu fiċ-ċirku li kont nifrekwenta jien ta' nisa li artisti u rdwa tal-intellettwali u hekk biex ta' bdew jimminaw ħafna reliġjon. Allura li kienet jiġri noħorġu niskru u jsibu xi ħadd li jmur il-knisja u joqogħdu jirremettu fuqhom il-kummenti
jew il-ħsibijiet li jkunu semaw bil-ħiċinzi jgħidu jew jirrepetu. U kont nisiba xi ħaġa vera krudili stija. Għax biex jekk jiena għandi daw is-sisien li tuni ċertu komfort, għalfejn ħanoqgħod neħħihom bro, ħallih, inti ma temmenx inti sekolari tajjeb. Jekk għandek mara li għamlet ħajjita taħdem, dbati biex trabbi tfal u l-raġel ġej fis-sakra u hekk u għandha u tqabbad ix-xema għal dawk. ħadd tgħidha li ma temminx inti li taħseb li ma dik hija xi ħaġa li kolli xi ħaġa personali u ħallihom jekk ħaġa tagħmlek kuntent jekk mhux qed tweġġa' ħadd ieħor bħal speċi hemm dik il. Imma hemm ħafna narċisiżmu fl-intellettwaliżmu hemm ħafna dan il-bżonn ta' protagoniżmu li jiena fim xi ħaġa aktar minnek ħanoqgħod ngħidlek. U kont nisibha vera hekk antipati. Kulħadd jaħseb li l-opinjoni tiegħu hija sagrosant. Anke aħna nitkellmu issa bħal speċi bla ma rrid jiena qed nieħu nitfa' dik il-ħaġa li min qed jisma'na li nifhem u nixtieq nagħmel disclaimer li kull ħaġa li qed toqgħod ngħid hija biss l-opinjoni tiegħi u tista' tkun żball. Serraħ rasek isma'lek inti qed fuq pjattaforma fejn l-udjenza impossibbli li jkollok dan ix-xorta ta' ego tagħmel 150 għalija li tagħmel 150 episodju minn daw il-podcast jew kemm għamilna s'issa. Biex il-kritika hija part and parcel kważi mill-esperjenza tiegħi nagħmel dan il-podcast. Allura u fil-fatt fil-bidu meta kont nagħmel dan il-podcast kont naħseb li jiena ħafna iktar intelligenti mill-fatt u konsegwenza illum jiena aktar intelligenti għax ovvjament aċċettajt kemm jiena ignorant. Ekku, u tibqa' ssir intelligenti kemm taħsibha hekk hemm Dunning-Kruger. Le ħadd fimni aħna għandna limitations kbar f'moħħna u laqas nistgħu nifhmu limitations li għandna. Nistgħu nagħmlu affarijiet kbar, imma in the general scheme of things anke aħna kif il-lingwa, il-matematika, kif nifmu lingwa li bija nippruvaw nifmu l-univers. Tara naqa għandha pereżempju aħna l-matematika qiegħda in multiples of 10. Sawa, 10, 20, 100. Aħna għax aħna nsertajna għandna 10 ġiswaba. Ġifieri, aħna inkejlu l-univers bil-light years. Sawa, light year x'inhi? Light year hija kemm id-dum, kemm il-sena ddum tivvjaġġa id-dawl tal-istilla tagħna. Sawa, u sena x'inhi? Sena hija kemm id-dinja tagħna one random rock fl-univers, kemm iddum biex iddur ma' one random star, dik hija year. Ġifieri tprova tkejjel l-univers, tkejjel kemm ilha l-Big Bang. Tuża years, isek qed tgħid ħandum biex immur minn hawn New York, b'distanza kemm il-kelb tiegħi idum biex immur għal bawlu lura, qasbis għandi kelb. Biex tara kemm hija assurda il-ħaġa. Il-propożizzjoni, però hemm xi ħaġa għalhekk jiena pro-human, speċa din l-ambizzjoni illi nħarsu madwar id-dinja naturali tagħna u bil-finitudni u bil-patetiċiżmu kollu tagħna nippruvaw nistabilixxu xi xorta ta' metrika li tista' tgħidli kif kif nimsawra din id-dinja u tu kif din id-dinja nista' nimponi ruħi fuq il-kanċer pereżempju biex ħajti tkun aħjar. U fil-fatt għalhekk ukoll għandi dal-apprezzament għal-reliġjonijiet għax minkejja li ovvjament xjentifikament huma żbaljati, però il-paradigm li hemm fis-sisien ta' ngħidu l-Kristjaneżmu huwa ta' daw il-kittieba li bdew ħarsu madwarhom u bdew jgħidu stjadi naħseb jekk naħseb fuq sew jirnexxieli ta' nispjega kif taħdem, issa għal-biċċa kbira tagħhom kienu żbaljati, però din il-fema li jiena bħala bniedem razzjonali nista' nikkomputa dak li hemm madwari u noħroġ b'teorija. Hija fil-fema tiegħi is-sisien ta' dak li mbagħad eventwalment sar il-proġett xjentifiku. U ħafna mir-reliġjonijiet, reliġjonijiet li nafhom jiena, ishom għandhom fil-qalba tagħhom verità universali. Ħalli l-mbagħad in-nies dik il-verità jaġnuha kif iriduma. Imma hemm xi ħaġa li anke li x-xjenza ma tispjegax, hemm xi ħaġa ta' komunità li aħna bnedmin jagħmilna. Bnedmin. U għandek minn kollox, għandek il-reliġjonijiet kellhom pereżempju jispjegaw l-istaġuni.
Dik hija ħaġa kbira fil-reliġjon, għandek il-reġjoni pagani fejn għandek l-istaġuni u r-reġjoni tagħna stess, il-Kristjaneżmu, għandek Ġesu li jitwielet, immut u jerġa' jirxoxta. U mhux kombinazzjoni li Ġesu jirxoxta kif tibda il-rebbija. So dik hija parti mill-jmut fl-aktar u jmut fl-iqsar ġurnata. Dik hija parti mill-beliefs dik mur belief antik, so twemmin antik li għandek u qabel ukoll interessanti il-kalendarji hekk suppost jitkejlu il-rebbija tibda u tispiċċja fl-aħħar tax-xitwa. Il-kalendarji tagħna wkoll tagħna suppost l-ewwel xahar huwa Marzu. Marzu suppost jibda Marzu. Anke tara is-sena tibda Marzu suppost. Jo hekk kien. Inbidel li l-frar li Diċembru wara aħħar xahar. Imma meta qasmuha f'12 xahar, Marzu kien jibda mar-rebbija. Għandek Marzu l-ewwel xahar. April, Mejju, bad bindilhom ismijiet. Kont Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju il-5 xahar semmu wara Julius Caesar, Awwissu wara Augustus. September ma bidlux ismu, għadu jismu 7 xahar September. Ottobru, November, December jistess. November jispiċċa jfisser id-9 xahar. U December wara ħaġar. Banda dak Jannar u frar ħadd il-qid frar bħal ġranet għalhekk mhux m'għandux il-ġranet kont. Ma kontx naf l-evoluzzjoni. Ija. L-interessanti ħafna bħala species għamilna u għat rridu namlu u bħalissa l-ħaġa li jett namlu ċertu avvanzamenti moħħna aħna l-strength tagħna il-nejdu l-istejjer u nibnu l-odda. Aħna bl-odda, l-air conditioning, ma mxab sejn namlu evolution, għal-kem short time evolution bejn id-milmi, imma l-evolution. Għanna nitraxxendu l-evoluzzjoni fil-verità. Min għalina. Biex ekku, fi sens, il-lajkla, per eżempju, biex waslet sa lajkla, miljoni ta' snin ta' evoluzzjoni minn wiza. Aħna ħaresna lej lajkla, għamilna ek dawk la xorta sena nħarsu, kif ħan għamlu għaddi? Għana m'għandix miljon sena ta' bro. Xorta nemmen ħajkunem evoluzzjoni differenti ta' sa' xperenzu ħana l-species tagħna suppost, il-primates mux suppost ikunu, aħna maħnix species monogamous aħna suppost l-aktar raġel prepotenti ikollu Genghis Khan, per eżempju, bħal Genghis Khan. Ikollu ħafna babies. So, the survival of the fittest. U raġel li ma jkollux. Of the fittest. Survival of the fittest. Fittest, Brad Pitt. Ġifri, aħna issa ma nafx tibta anke minn ikollu ċertu debolezza fin-natura jmut. So, aħna għanna bil-kultura tagħna nibqgħu ġifieri qed imorru mod evoluzzjonarju interessanti. So, ġifieri dik naħseb u aħna l-evolution tagħna mhux biss physically imma l-aktar hija fil-ħsieb anke dik li mara twildet ġisem ta' raġel tista' to-rectify, tista' tbiddel ġisimha biex issir biex ġisimha jaqbel ma' moħħha. Sowa, biex ikollok dan ġifanka l-gender tagħna u nistgħu imbidlu. Ġifieri xi ħaġa fejn qegħdin avvanzamenti li qed nagħmlu fil-parlament. Ġi interessanti tara fejn toħodna di. Jiena naħseb li speċa u din hija xi ħaġa li il-Bibja u l-Kristjaneżmu jagħmel ħafna ċenna liha, speċa naħseb li aħna għandna dal-ideal ta' x'għandna nkunu sewwa. Il-parti, l-aqwa parti ngħidu il-parti tagħna li meta tesprimi ruħa f'volumi kbar f'xi soċjetà, dik is-soċjetà timxi l-qudiem. Però meta mbagħad immor nirrikorru l-iktar parti bestjali tagħna, l-iktar parti li huma violenti, karnali, li rrejba, is-soċjetà tmur lura u qisu għalija meta inkitbet il-Bibja u ħarġu b'daw il-personaġġi ta' Alla u x-xitan, dak speċa kienet simbolikament mod figurattiv kif jispjegaw in-natura tal-bniedem x'inhi li aħna fl-aħħar mill-aħħar aħna xadini jew insomma primates. Però għandna aspirazzjonijiet li nkunu monogami, illi nieħdu ħsieb il-nies diżabbli, illi ninkludu lil kulħadd f'din id-dinja tal-umanità, però fl-istess ħin għandna daw il-proglifitajiet ta' razziżmu għandna li naqilbu għall-mara din ix-xewqa teżisti li jiena nfott il-ħadd teżisti. Però hija dik it-tensjoni
bej il-bnedmin li naħseb ir-reliġjon għamlet tajjeb ħafna li tispjegalna kif għandha tiġi negozjata. Mela, tlaqna?